Għawdex se jkun qed jara aktar investiment fil-qasam tas-saħħa, hekk kif din il-ġimgħa ħareġ tender pubbliku għal magna ġdida li tagħmel it-testijiet tal-MRIs. F'kumment ma' One News, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif kull sena n-numru ta' MRIs dejjem qed jiżdiedu, tant li fl-aħħar 10 snin dawn żdiedu b'4 darbiet. Il-numru ta' MRIs kull sena qegħdin jiżdiedu. Ġifieri aħna mill-10,000 li konna nagħmlu fl-2013, bħalissa qegħdin nagħmlu madwar 40,000 MRI fis-sena. Parti sostanzjali minnhom huwa ma' residenti li jgħixu Għawdex u jkollhom jinżlu Malta, madwar 3,000 fis-sena Għawdex jkollu bżonn jagħmel MRI f'Malta. U għalhekk tagħmel sens li waqt li l-pajjiż għandu bżonn magna tal-MRI ġdida oħra dinha tkun ġew Għawdex. Mr. Fearn spjega kif din il-ġimgħa ħareġ it-tender għall-MRI li se tkun fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex fejn il-Gvern qed jara li sas-sena d-dieħla din tibda titħaddem u tiffaċilita l-ħajja tal-Għawċin. Fil-fatt din il-ġimgħa ħareġ it-tender għall-MRI ġew Għawdex mhux biss biex nikkostaw il-magna ma anke biex isir ix-xogħol infrastrutturali li hemm bżonn biex tkun tista' din il-magna titħaddem għall-pazjenti Għawċin. Qed nistennew li l-kuntratt jiġi aġġudikatu jingħata din is-sena stess u x-xogħol isir is-sena li ġejja biex imbagħad mis-sena li ġejja stess il-pazjenti Għawċin li jkollhom bżonn MRI jistgħu jagħmlu ġew Għawdex stess. Spjega kif din hi inizjattiva waħda minn qatt ta' investimenti li se jkunu qed isiru fis-settur tas-saħħa, immirati biex ikomplu jsaħħu l-qasam tas-saħħa fil-Gżira Għawċija. Din hija waħda minn ħolqa ta' inizjattivi illi ta' katina ta' inizjattivi fil-qasam tas-saħħa li qegħdin nieħdu ġewwa Għawdex. Fil-fatt matul il-xhur tal-ħarifa, ġifieri sal-aħħar tas-sena, ħankunu ftaħna wkoll berġa' ċentru komunitarju tas-saħħa ġewwa l-Qala, kif ukoll il-Poliklinika iċ-ċentru tas-saħħa ġewwa San Franċisk fir-Rabat Għawdex ukoll.